Il-Kunsill Malti għall-Arti qed jorganizza serje ta' workshops sabiex jistħarreġ kif l-aħjar jgħin l-artisti f'dawn iż-żminijiet. Workshops li għandhom l-għan li jidentifikaw l-isfidi ewlenin u joffru soluzzjonijiet prattiċi għalihom. Mindu faqqat il-Covid propju f'pajjiżna n-nofs ta' Marzu 2020, bażikament mill-ewwel is-settur fejn jidħol l-arti u l-arti performattiva u l-kultura intlaqat. Mill-ewwel is-settur ġie mejjun anke mill-Gvern ċentrali fejn jidħlu l-wage supplements, fejn jidħlu ċertu skemi, iżda mhuwiex biżżejjed. Mhuwiex biżżejjed għaliex saħansitra ma jistax għadu jieħu r-ruħ. Il-Kunsill Malti għall-Arti mill-bidu minn Marzu mill-ewwel mett idejh u beda jara kif se jgħin is-settur. Hemm mezzi ta' għajnuna finanzjarja, hemm mezzi ta' support fejn jidħol training u development. Ħloqna wkoll il-ACM Labs li kienu l-Emergency Labs u kienu pjattaformi fil-fatt networks fejn is-settur seta' jiltaqgħu jiddiskuti. Imbagħad inħolqu anke il-Ftr2 webinars li kien pjuttost training f'diversi suġġetti kemm l-organizzazzjonijiet kulturali pubbliċi li jabbinaw mal-Arts Council u anke dawk privati. Apparti minn hekk, mbagħad kellna il-Malta Arts Funds Special Call u kellna intażlu 13 proġett. 13 proġett li kienu kollha COVID-19 related, proġetti kienu differenti, kienu u għadhom qed isiru dawn il-proġetti fil-fatt. Hi, we're the new Victorians, and as part of the Malta Arts Council Special Call Fund, we have been working on a collaboration EP. U tellajna wkoll anke xi vlogs fejn wieħed ikun jista' iżomm in kuntatt ta' x'qed isir minnhom u x'qed joffru lis-settur. Ħloqna il-COVID-19 Transition Arts Task Force. Il-Task Force hija magħmula minn rappreżentanti ta' diversi entitajiet, pubbliċi, privati, freelance artists u anke individwi mhux direttament relatati mas-settur. Samna temi f'tlet units, f'disċiplini, events, attivitajiet u anke venues. U qed nindirizzaw speċifikament il-bżonnijiet tagħhom. Qegħdin fi fażi inizjali għaliex aħna maħniex ħanieqfu biss f'azzjoni immedjata tinħarsu wkoll fit-tul. Bil-COVID-19 qed naraw daqsxejn sintomu ta' exodus mis-settur, jiġifieri fejn jien personalment nista' ngħid naf tliet każijiet li ħallew il-professjoni oriġinali tagħhom biex jaqilbu kompletament full-time għall-arti. Issa tiġu f'punt fejn jgħidu isma' aħna jkollna nerġgħu lura. Allura qed naraw li eventwalment numru ta' snin oħra ikun hemm lakuna kbira fejn wieħed ma jibdex isib artisti biex jittellaw xogħlijiet. Peress li qed naraw dan fit-tul qed inħarsu wkoll bżonnijiet għat-tul. Però hemm bżonnijiet immedjati u da task force qed jindirizzhom. Fil-fatt qed inħarsu lejn possibilitajiet oħra ta' skemi differenti nista' nsemmi ftit ġimgħat oħra joħroġ id-Digital Research and Development Fund. Qed inħarsu wkoll qed issir riċerka dwar l-udjenzi. L-udjenza hija kruċjali biex nifhmu aħna xi trid, x'tixtieq, kif tħossha l-iktar komda, speċjalment anke fejn jidħlu il-miżuri li hemm bżonn insegwu maħruġa mill-awtoritajiet. Qed isiru wkoll riċerka dwar spazji, kif jistgħu jintużaw aħjar jew b'mod differenti għax forsi aħna mdorrin mudell wieħed u għandna bżonn inħarsu lejn modi u operat alternattiv.